Bejn April u Ġunju li għadda kien hemm żieda qawwija fin-numru ta' passiġġiera li qasmu l-fliegu bil-vapuri tal-GoZo Channel. Statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO turi li 907,453 passiġġier vjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. Dan ifisser żieda ta' 56.1% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-akbar ammont ta' passiġġieri li qasmu l-fliegu kien f'Ġunju fejn matul ix-xahar li għadda użaw is-servizz tal-GoZo Channel xejn inqas minn 383,386 passiġġier. Din iċ-ċifra f'Ġunju ma tinkludix il-passiġġieri li vjaġġaw bejn Malta u Għawdex bis-servizz tal-Fast Ferry offrut minn żewġ kumpaniji. Matul it-tieni kwarta din is-sena kien hemm żieda wkoll tal-karozzi fuq il-vapuri tal-GoZo Channel. Fil-fatt dawn ammontaw għal 409,569 vettura li jfisser 45% iżjed fuq it-tieni kwart tas-sena l-oħra. Il-vjaġġi bil-vapur ta' Għawdex ukoll żdiedu bejn April u Ġunju li għadda laħqu 7,255. Dan fisser żieda ta' 36% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-biċċa kbira tal-vjaġġi bil-vapuri tal-GoZo Channel ukoll saru f'Ġunju. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-port taċ-Ċirkewwa kien l-aktar attiv fil-jiem tal-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li l-port tal-Imġarfa Għawdex ra l-aktar attività fil-jiem tal-Ħadd u t-Tnejn.